L-avveniment Limelight for ALS se jbiddel kumpless ta' divertiment f'attività ta' ġenerożità li l-lih minna se jmur kollu għand ALS Malta. Limelight hija l-attività ta' divertiment li tiġbed lejha mijiet ta' studenti u żgħażagħ kull nhar ta' ġimgħa filgħaxija u nhar il-ġimgħa se tkun qed toffri l-lih mal-entratura lil ALS Malta. U mal-istands tas-soltu fl-avveniment se jkun hemm ukoll kaxex għall-flus biex waqt l-attività dawk li jattendu jkunu jistgħu jżidu wkoll xi donazzjoni żejda lejn din il-fondazzjoni. Għal din iċ-ċelebrazzjoni ta' ġenerożità se jkun hemm DJs popolari bħal Alvin G u DJ Leo. Intant One News tkellem ma' Bjorn Formosa, l-fundatur tal-Fondazzjoni ALS Malta, dwar x'qed jistenna mill-attività ta' nhar il-ġimgħa 5 ta' Wissu. Qed nistennew vibe u atmosfera enerġetika mill-aqwa tipo tkun attività ferm sabiħa ġewwa Marrakesh ġewwa Ġampula fir-Rabat. Ħajkun hemm ħafna studenti universitarji, insomma minn kull aspett ta' Malta. Nisra kulħadd jiġi u ovvjament ħadd tkun okkażjoni tajba biex nieħdu gost flimkien u ovvjament ninġabru fondi għall-Fondazzjoni ALS. Ħadd tkun divertiment garantit.